Ġi qabelkom ħalli Merħba sinjuri, dan huwa Shooter u jekk taraw xi ħaġa fit-triq jew x'imkien għajdulna għax aħna ħaninvestigawha. Ibatu hawn. Sakemm ma tarax qaddis għax illum jum il-qaddisin kollha. Ej, taf li inti l-qaddisin kollha għandhom id-dipartimenti tagħhom isu ministri. Eżempju, Santa Clara tas-Sisi hija l-qaddisa patruna ta' dawk li jikdbu fuq it-television. Għaliex? Ħanispjegalek. Mela di Santa Clara kienet ma tiflaħx, miskina. U għalet jħasra. Kieku nxandru l-qoddies fuq il-television, kieku l-morda jkunu jistaw jaraw il-qoddies u jipparteċipaw fija. Ġvi qabel għamlita ma kienx teżisti l-bicċa. Mux tal-li jek tal-li minnem li għammu batisu inħolu il-LWTN. U minn hemmhekk ma ħarsux lura għax il-qoddies tisir fuq il-television fuq kustazzjon kważi f'kulin. Insomma, jena raw daqxej l-anzjani tagħna għax mill-li jidher skoprew servizz ġdid reġgħu tlaqna. Nikol! Il-ħin kollu tajjat li kif tordejtni! Jek kint ma tixsmax. Xiex? Insa insa. Ninsa ħat frisketni. Għat li l-ħerġin u għat nilbes ħajkolli nieġa nilżam. Mux ara, eja ħammurru xirdu mor namlu l-qaddi. ċejja kbira lina. Le, wahidna sejrin. Ara x'najdlek. Ara ma nibbukjaw xi taksi toqgħod neffaqni l-flus il-ħin kollu tarmi l-flus. Le ħasra, ma Silver Tea bbukjajt. Te, ma tafx li nkafe biss nixrob. Silver Tea huwa servizz għall-anzjani biex iwaslek fejn jkun hemm bżonn tagħmel xi qadja, fimt? Mhux ħinġejda! Min hawn xi oħra. Imma inti tiċċempillu 3 jiem qabel u jaħdem bejn is-7 ta' filgħodu u s-satejta għall-ofsinhar. Tajjieħ dok! Fej kollok bżonn il-qadi, eżempju l-kunsill lokali, il-klinik, il-bank, il-knisja, fej jkun hemm bżonn. U kemm ħajjiswina da? Ħasab xejn, dan huwa servizz b'xejn għall-anzjani. Ara dan huwa n-numru fejn wieħed irid iċempel. Issa ħammu l-lem. Ħarġa ġib li n-numru. Ħammu. Hello! Tatter? Silver Tea, jazza, biex tiġu daqxej għalijatni ħammur il-klinik, please. ħaladilek id-dettalji. Umbat immur nieħu ġelat, ħalli Mari ma toqgħodx teqlid li bil-kolesterol. Għamilt kuraċċu qbatt is-Silver Tea waħdi. Issa jekk jogħġbok drive waqqafni daqxej ħanieħu il-ġelat illi bbukjajt biex nieħu. Niko! Mari! Tixet tamela? Spera ma ġex tieħu ġelato. ġelat mela jintannejk! Jien ġejt nejnek, Mari! Tajja, para, mela kemm iġġordaw għanna tal-ħasil ukoll, ara. Għanna nirkeb mela jien. Ara, vera! Flok blajt il-ġelat, blajt il- Xaru kaza, Sventurati ma wkoll. Għana xrajna din il-ġimgħa. Hi taf kemm rajt videos dil-ġimgħa. Imma taf li konġo kafeterja qed nara l-videos fuq il-mobile. U keċċewni. Isma' ma rid ngħid xejn mal-waiters il-mobile huwa attakk nervuż, Ġi l-waiter u qalli, Sinjura Rajna, mhux aħjar iġġib ktieb? Għatlu leħi, il-ktib ma nistax nagħmel post. Avolja lill-Ministru tal-Finanzi Klajt kemmu gustoso. Kienet jaqraw qatawielu. U xrajna aktar dil-ġimgħa. Bla dubju l-aktar video bomba tafu l-imkien? Dak tafu il-Gozo Channel. Kemm rajna nies jidawe fuq il-Gozo Channel. Madu f'darbtej għamlu għal-bomb scare. Imma tinkwitaw xejn għaliex il-prim tagħna
qed jitrenja biex ikollu il-muscles kontra l-għadu. Aj, ma kemmu ħelu hi, Robert! Imma wieħed ta' Bernard m'għandniex? Jekk għandkom xi wieħed ta' Bernard ibatuhunna, għax dejjem tal-ieħor inġibu and it's not fair. Dawk kienu xrajna dil-ġimgħa u jiena rajna insellmilkom. Jekk għandkom aktar videos ibatuhomna ħalli konna x'nu. U dak kien shooter tal-lum jekk taraw xi ħaġa tinsewx ibatu jenna hawnhekk ħaninvestigawha. U peress li il-qaddisin nagħlqu b'dak li kien qal l-ex papa Benedittu tajjeb taf x'qal? X'qal? Dak darba kien hemm xi kittieb insomma għax ħada mant il-kittieb u qal illi l-anġli jtiru għax kapaċi jitku bihom infushom. U mbagħad żied ukoll naħseb wasal iż-żmien li ftit minna jaqbdu jtiru. Għalfejn tispara ħabba l-anġel.